A Step Forward, dram interessanti li ser ikun qed isir fil-jiem li ġejjin. Ix-show huwa directed minn Neil Grima u fattaraw qegħdin fl-istudju qed titella fl-istudju tieti ta' Teatru Manuel. A Step Forward hija preżentazzjoni li ġib iż-żewġ drammi flimkien f'wieħed. Għandna ġiex plays ma' qudiem f'daqqa u hija l-ewwel darba dawn il-plays huma għadnijom, ġifiri daw il-plays sarbu minn Malta separatament, imma din hija l-ewwel darba li daw il-ġiex plays nagħmluhom f'daqqa. Pass lejn ix-xelluk, dram partikolari u rilevanti ħafna s-soċjetà tal-lum f'dinja fejn kulħadd qed jitħabat ma' żmien u qed jipprova ilaħħaq mal-istil ma jispiċċaw qatt. Għalhekk insejna niffukaw fuq il-bżonnijiet bażiċi l-aktar importanti tal-bniedem, id-drittijiet umani tagħna. U pass lejn il-lemin, dram dwar Joan of Arc li kienet ikkundannata għal mewt mingħajr ebda servizz reliġjuż. Il-gwardja baraċċella tal-ħabs tagħha tissimpatizza u tirranġa biex tirċievi l-aħħar riti. Dan wassal biex karattri jitilfu l-libertà tagħhom minħabba l-verità li jemmnu fiha. Apparti straight acting għandna wkoll f'xi physical theatre pieces li fihom qed nuru wkoll in-nisa minn xaddew, ġifieri kemm Joan of Arc minn xaddiet u anke n-nisa ta' Grenham protests, il-ħajja tagħhom kif kienet u x'għamlu f'dawn il-protesti l-Ingilterra minn xadew ma wkoll. Dan id-dram ser ikun qed jittella fit-Teatru Manuel fil-Belt Valletta fit-tmiem il-ġimgħa d-dieħla. Performance qegħdin fit-30 to 31st of August, l-weekend li ġej, fis-7 u tickets kollha mill-website ta' Teatru Manuel. Kien Kutajjar għal Net News mit-Teatru Manuel.